lejn irfan ġdid. Gloria l-Misir minn l-Spiritu Santu. Meta kellek tinżel fostna u hekk uridek inti ssir, Anġlu ħabbar lil Marija sabiex tilek fidana ġid. Defi llum id-dħol jidħol dejjem lejna jgħix trid. Gloria l-Misir minn l-Spiritu Santu. Għal din kelma ta' Marija jikomplut misterju kbir. Itsir bniedem u tqajtalla wieħed minna rid issir. Dejja ġid tal-fidwa tagħna fittex qalbna lejn quddiem. Gloria l-Misir minn l-Spiritu Santu. Sa mill-ġud tommok Marija opri kbar inti komplett. Il-ġid kbir li ġibtu is-sema lil-rebbin fittix turek. Urililna u ennina kif fid-dinja inbiegħ temmej. Gloria l-Misir minn l-Spiritu Santu. F'nofs tal-lejl far imsejkin ġewwa Betlem intwelid. Ferħet lat feraħ is-sema għaliex kollu fih ġeddid. Aħna wkoll nifirħu nilqgħu dik il-barka li jinċevet. Gloria l-Misir minn l-Spiritu Santu. Ġie Ġuseppe u ġie Marija irraj l-anġli tagħha. Sa mill-bogħod għall-kewwa tiddi ġew il-maġi għall-raw. Bit-twelid tiegħek nifirħu biex lilek ħanin naraw. Gloria l-Misir minn l-Spiritu Santu. Għal-dejjem ta' dejjem. Amen.
Imbere di essere a destino, imbere Gesù Cristo per la colonnina, imbere di essere da Gesù, imbere all'albo anza Dio, imbere che Dio assistio, imbere Gesù Cristo di suo sacramento all'altare, imbere che Spirito Santo paraclito, imbere al Dio alla Maria Santissima, imbere alla Panza quella polare, Gesù di Cama, imbere che tutto che sta insieme. Direi che la Maria Vergine Uomo, direi San Giuseppe lo stesso Tanca, direi dalla fragilità di singola terra. Il-mulej kompli għawdi l-entuzjazmu imma jżidlek ftit paċenzja. Jiena nixtieq nirringrazzja wkoll tant nies li matul is-snin ħadmu dan il-Ministeru mhux faċli u nitolbu l-mulej aħna li jkunu strumenti tal-fedeltà u l-ħniena tiegħu. Għalhekk fil-Gru tal-Kull Qudiesa nitolbu l-mulej li ħares lejna bejniena, jafrilna l-blietna u hekk aħna nkunu nistgħu nippreparaw biex niċċelebraw b'umiltà u ferħ il-misteri tas-salvazzjoni tagħna. Mulej ħniena, Kristu
ġieħ li jistoġġeda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għanna, u li għanna għaxu s-santa fil-kima l-Spiritu Santu, għal-dejjem ta' dejjem. Għali, nil-kib tal-imħafin. Ta' diswien, kienem raġel bil-suar, mit-tribu ta' dan, jismu Maraw. Martu kienet steril, ma kellix ta' u der raġel tal-mulej del-mara għalila. Għala, instajil, u għandekx għal, imma jinsa titqal il-letibel. Issa jissi, ma tixrob ximmi, u lanqas xort jisakka, u kikol xejn il-bidjez. Għaxara, jinsa titqal il-letibel, u l-mus ma jaddix mi fuq rasu, għax il-tibel ikun nasa, konsagrat l-Alla, sa minn ġufomu, u jibdeħ l-est l-Izrael minn jidi Filistin. U l-mara marret il-żewġa, ġieħdeja raġel talla, wiċ wiċ għanġlu għalla, wiċ li bezzek karat. Ma stastajtux leġir, u l-għanna summa li jismu, u għalli għala, inti titqal t-letibel, u issa tixrob ximrit jew xorb jisakkar, u tikol xejn il-nġes, għax il-tifel ikun nazir, ikkonsagrat lill-Alla sa minn ġuf ommu sakemm imut. U l-mara bil-letibel, u semmitu Sansun, u l-tifel kiber, u l-mulej birku, u l-ispirtu tal-mulej beda jaħdem ġewwa fih. Il-kelma tal-mulej. Mulej minn il-formi f'tifli u f'seklet. Mulej minn il-formi f'tifli u f'seklet. Kull xhur ta' kellna lija, intu jgħid tiġi dejjem is-Salmani, għax blata fortizza tal-lija, Alla tiegħek Palisti minit il-ħażin. Għax inti sidi ta' tiegħek, mulej, inti l-fiduċja tiegħek se tinsorsiti. Fuqek serrat sa minn twelidi, sa minn ġufommi intħadni. Nersa qudiem il-kobor tiegħek, mulej sidi, biex il-ġustizzja tiegħek twaħdem ix-xandar. U Alla sa minn sożiti jitkabbitni, u jien issa għandi nxandar ġbijiet. kienet minn uliet Aaron. It-tnejn kienu nies ġusti quddiem Alla
u jimxu bla nuqqas ta' xejn skont il-preċetti u l-kmandamenti kollha tal-mulej. U lied ma kellhomx għax Elisabetta ma setax ikollha u t-tnejn kienu imdaħħlin fi żmien. Mela ġara li Zakkarija kien qiegħed jaqdi dmiru ta' qassis quddiem Alla għax kien imissa t-taqsima tiegħu u skont id-drawa tal-liturġija intgħażel hu bix-xorti biex jidħol ġewwa s-santwarju tal-mulej ħalli jaħraq l-inċens. Waqt ir-ried tal-inċens, il-kontra kollha tal-poplu kienet qiegħda titlob barra. U derlu anġu tal-mulej wieqaf in-naħa tal-lemin tal-altar tal-inċens. Zakkarija malli rah tħawwad u waqa' biża' fuq. Imma l-anġlu qallu tibżax Zakkarija għax it-talba tiegħek instemet. Martek Elisabetta se tagħtik iben u inti issemmih Ġwan. Din tkun għalik ħaġa li tqanqlek bil-ferħ u tennik ħafna u jkun hemm bosta li jifirħu bit-twelid tat-tifel għax hu jkun kbir quddiem il-mulej u ma jkun jixrob ebda mbit jew xorb qawwi u jimtela bi-Spiritu Qaddis sa minn ġufuq. Huwa irreġġa' lil ħafna minn ulied Iżrael lejn il-mulej Alla tagħhom. U hu ġej qabel il-mulej mimli bl-ispirtu u l-qawwa ta' Elija biex irreġġa' il-qlub tal-missirijiet lejn uliedhom u lil dawk li ma jridux jobdu jirreġġa'hom Alla għal tal-ġusti ħalli lesti poplu mħejji sewwa għall-mulej. Imma Zakkarija qal lill-anġlu kif ikun żgur minn dan għax jien raġel xieħ u mart imdaħla fi żmien. Wieġeb l-anġlu qallu jien Gabriel li qiegħed quddiem Alla u bagħatni nkellmek u nwassallek din il-bxara tajba. U issa tal-li inti ma mmentnix, m'hemmx kliemi u li għad iseħħ meta jasal il-waqt. Ara, inti bqa' mbikker u ma tkunx tista' titkellem sa dakinhar li jiġri kull ma ħabbak. Sa dan it-tant il-poplu kien qiegħed jisma' lil Zakkarija u kulħadd staġeb bid-dewmien tiegħu fis-santwarju. Meta mbagħad ħareġ ma setax ikellimhom u ntebbħu li kellu xi dehra fis-santwarju. Beda jfehmhom bis-sinjal u baqa' imbikker. Wara li mbagħad laqlu żmien tas-servizz tiegħu, raġa' lura lejn id-dar. Xi żmien wara martu Elisabetta nislet fil-ġuf u għal 5 xhur sħaħ fitxet li tinħeba min-nies għax dittejt hekk għamel miegħi il-mulej li jogħġbu jneħħili minn fuq il-għajn li kelli quddiem in-nies. Il-kelma tal-mulej. Illum smajna it-tħabbira waħda miż-żewġ taħbiriet li għandna fil-Vanġelu ta' San Luqa, it-tħabbira ta' twelid ta' Ġwanni. Aħna ngħidulu Ġwanni l-Battista għax kienu li għamlet il-Ġesu qabel ma beda il-missjoni pubblika tiegħu. Zakkarija jaf li huwa raġel anzjan li il-mara tiegħu ma jistax ikollha tfal bħalma tammetti hi stess, bħalma il-quddiem se jgħid l-Anġlu Gabriel lil Marija jgħidilha ara l-qariba tiegħek Elisabetta dik li klielu li ma jistax ikollha
l-atfal daġġa qiegħda fis-sitt xhur ta' tqala tagħha. U hawnhekk qed naraw il-bidu ta' din is-sinjali mbagħad li jingħata lil Marija meta l-Anġlu Gabriel jagħmel it-tieni taħbira. 6 xhur wara dan l-avveniment iżur lil Marja ta' Nazaret. Imma llum qegħdin nifhmu li Alla jaħdem mod misterjuż u li dan ir-raġel anzjan li ammetti hu stess li iż-żmien qed jgħaddi minn fuqu u minn fuq il-qawwa tiegħu jiddjaloga miegħu. Nixtieq li fuq dawn il-ftit kelmiet minn din is-silta sabiħa ħafna, pjuttost twila ma sabiħa. L-ewwel l-Anġlu Gabriel li jismu ifisser il-qawwa ta' Alla, Gabriel, il-qawwa ta' Alla. Jgħid li Zakkarija la tibżax. Din l-istedina jirrepetiha wkoll meta immurant Marja ta' Nazaret, la tibżax Marija, insi grazzja quddiem Alla. La tibżax. Il-mulej meta jlaqqana miegħu l-ewwel ħaġa li jgħidilna huwa biex ma nibżgħux. Biex nersqu lejn fiduċja. Għaliex għalkemm huwa Alla veru, Alla ħaj, Alla qawwi, Alla mortali, imma x-xewqa tiegħu hija li aħna nkunu miegħu u li jkun Emmanuel, Alla magħna. It-tieni punt li nixtieq nifhmu waqt li nerġgħu naqraw forsi din is-silta hija kemm il-darba jissemma il-ferħ. It-twelid tiegħu jġib ferħ għax il-preżenza ta' Alla minn hemmhekk nindunaw biha mill-paċi u l-ferħ. San George Greco kienu jgħid Alla tagħna Alla tal-paċi. Alla tagħna huwa Alla tal-paċi. U allura jekk iżurek Alla se jagħtik il-paċi. Jekk tinduna li inti qiegħed firila ta' Alla, li qed timxi skont it-triq tiegħu, Alla tagħna huwa Alla tal-paċi. U Ġesu stess wedna nagħtikom il-ferħ tiegħi. Il-ferħ mhux kif tagħtik id-dinja, imma ferħ li ma jħoddulkom ħadd. It-tielet aspett hawnhekk hawn differenza bejn dialogu tal-Anġlu Gabriel ma' Marija u dialogu tal-Anġlu Gabriel ma' Zakkarija. Zakkarija minnhom mhux biss ikollu diffikultà kif se jseħħ il-pjan ta' Alla. Imma Gabriel ilumu ftit għax naqas mill-fidi. Jgħidlu inti u tpoġġi d-diffikultà tiegħek ma kienx biss diffikultà imma wkoll nuqqas ta' fiduċja fiha. Il-Madonna wkoll tpoġġilu diffikultà lill-Anġlu kif jista' jkun dan? Hemm paralleliżmu bejn id-diffikultà li jesprimi Zakkarija u kull diffikultà li tesprimi Madonna għax il-proposta ta' Alla hija tal-Aġel. Imma l-Anġlu Gabriel li Zakkarija jgħidlu isma' jiena Gabriel, jiena l-qawwa ta' Alla. Il-Marija jgħidilha għal Alla m'hemm xejn li ma jistax ikun. Imma jifhem li d-diffikultà ta' din ix-xelba ġejja mhux minn nuqqas ta' fidi jew ta' fiduċja, imma minn diffikultà konkreta kif se nkun jien jekk ma narawx xi ħaġa. Zakkarija mhux biss għandu diffikultà fuq il-qawwa tiegħu imma anke fuq il-kelma ta' Alla. Il-Quddiem Sant Agustin jgħidilna li dak li kellu jwelled wara kollox hu l-Papa ta' Ġwanni iwelled u jagħti isem lil Ġwanni li kellu jkun il-vuċi li tajjed fid-deżert, kellu jitlef il-vuċi sakemm ma jitwieled il-tifel tiegħu, ma titwieled it-tarbija. L-aħħar punt. Apparti li Zakkarija
jingħata missjoni speċjali li jingħaqad ma' martu u jwellet ibel li se jkun il-profeta li ħabba li Ġesu jiddikah dan il-ħaruf talla li jneħħi l-nubiet tad-dinja. Jgħidu inti mhux biex se twellu imma se tagħtih ismu. Imma l-isem ma jiddeċidix Zakkarija, jiddeċidi Ħalla. L-ewwel darba li nisimgħu fuq l-isem ta' din it-tarbija propju fit-tħabbira ta' twelid tat-tarbija. Inti issemmini Ġwanni. U l-għażla hija programmatika, daskemm kienet programmatika l-għażla tal-isem tal-ibn ta' Alla bħala bniedem. Inti semmih Ġesu. Għaliex Ġesu jfisser Alla jsalva, dik il-missjoni ta' dan it-tifel. Mentri il-missjoni ta' Ġwanni hija diġà fl-isem tiegħu. Joħanan, Alla iħel. Nistgħu ngħidu li Ġwanni propju jitwielet biex ikun missjonarju tal-ħniena tal-Alla. Alla iħel. U iwitti t-triq għal-Messija Ġesu u s-salvazzjoni tiegħu billi jurina l-ħniena tagħna. Kemm missjoni sabiħa dik. Li inti tkun u tkun il-vokazzjoni tiegħek li tkun missjonarju tal-ħniena tagħna. Dan l-awgurju tiegħi għal dak li qegħdin tagħmlu Aziz Ġwan u sħabek u diversi kollaboraturi tiegħek hawnhekk. U din l-istedina tiegħi intom talbu 20 sena ta' servizz u ta' ħidma jella il-kwalità li titjib dejjem bħalma qiegħda, naf li hemm bżonn investiment, imbierkek biex il-poplu jkun ġeneruż miegħek ukoll u mal-inizjattivi li favur il-missjoni li tagħmlu mod regolari. Imma nitlobkom tkunu missjonarji tal-ħniena tagħna. Li l-bniedem tlaqqawh mal-għaxqa li jkun fil-preżenza ta' Alla u li jħoss li Alla jifhem, jaħdem u jgħin. U hekk jgħinna nbidlu ħajjitna u ngħixu aħjar. Aħna ħafna drabi bħalma kienu ħobbiet il-Papa Franġisku. Mhux għax Alla ma jaħfirx, imma aħna jista' donna nisqu kontinwament inurreglu ġajtu fattar ta' fader aħfirli. Ejjew ma naqtgħux qalbna mill-ħniena tagħna. Ma naqtgħux qalbna nitolbu ħajjina bħalma nagħmlu f'kull qudiesa. U talba nixtieq inħallilkom u ngħiduha anke f'dan il-milied fejn il-mulej jiġi fostna Alla magħna. La tħallinix il-firet minnek kemm talba sabiħa. Il-Knisja lilna s-saċerdoti din it-talba tissuġġerilna f'kull qudiesa qabel nitqarbu. Din it-talba meta s-saċerdot konxu mill-difetti tiegħu, mill-nubiet tiegħu, mill-bżonn tiegħu ta' Alla li hemm jgħidu la tħallinix ninfiret minnek. Inti ġej fostna Alla magħna. La tħallinix ninfirdu minnek. Issa nqumu bil-wifqa u nsellmu propju lil Marija dawn il-momenti ta' stennija. Nitolbu ħafna l-benefatturi kollha ta' dan is-servizz u nitolbu wkoll it-talba fuqkom biex tkunu dejjem missjonarji tal-ħniena. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
tiegħi biex jiġu konsagrati lili bi Kristu Sew. Il-mulej ma' nerfu lubna Niżu ħajja l-klejja sewa xira tissew mulej bisir ħaddis Alla ta' dejjem li tista' tajjeb u taġib tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien irroddu lek ħaj bi Kristu Sivi. Li ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om verġu mistennijin ġu l-akbar rossa. Ġwanni ħabbru tifqili ħorob u ritmi ta' ħasan. U qiegħed jagħtina li bil-fer li tħejjew għall-misteru ta' twilittiju biex isibna nissu u nitolbu u nitennew fit-tifkir tiegħu. Għalhekk ma l-anġeli u ma l-arkanġli, patroni u mad-dominazzjonijiet, ma' kollha tal-eżerċiti tas-sekli, intennu l-innu tal-glorja tiegħu u ngħidu Addis, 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 li għandna tal-eżerċiti, nisperunat minn hija bil-glorja tiegħu, osanna fuori tas-sud, imbierek minn ġej fi mulej, osanna fuori tas-sud. Addis tas-sewwiet mulej tiraj ta' kull kusib, addis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina ġisem quddiem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex nirrajt bagħti għall-ħobs il-ħajja l-qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għal. Ekku kol wara dik l-arkanġ reġurat il-ħaj, tali disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kanġ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-nedmin kollha għall-maħfra tal-mubiet għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fid. L-Ispiritu Santu jgħal-għadna ġisem l-inna li niservi l-ġisem u d-den ta' Kristu. Takar mulej fil-Knisja tiegħek u xerna mad-dinja kollha. U taf imħabba flimkien mal-Papa li miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jiskop. Ma niskop Joseph li qed jgħalli, ma niskop Anton, ma niskop George li qed jikkonċelebra miegħi u mal-ministri tiegħek kollha. Takar ukoll fuqna li raqbu l-tama tal-qawmija u speċjali benefatturi kollha tal-Inklini. Ftakar fil-mejtin kollha. Ftakar ċazralja Evelyn u Salvu Brinkat. Ftakar fil-mejtin kollha daħalhom qudiemek fil-blam tas-sebti. Ħenna lina l-koll nitolbu kanti lina wkoll il-wirt tal-ħajja bil-kien mal-Beżu Anzom Madamajja, bħala l-Mustafa San Giuseppe bħala Fosti, u l-qaddissin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa minn tad-dinja. Għamel li magħhom ifarru Musik, Ġesu Kristu bidlek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġimgħa għal-dejjem tal-dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Ifallimna li nagħmlu l-libertà ta' Ġesu
Visir, lieti vismori, et abdesisme, digis satanac, et corite te, visema hectarat, opus naturium matinarium, affrena vita, avanam fremito artiari, lata amici dicivi, estes nate, et listan tot ulegi culle, atina fitiego adenatia per pace Christina. Vigincule hilsa Deia middel, Harsami Quinquit, Ahna Misterdeo in Tabau Elena Unicia, da Salvator Tanto, Gesù Cristo. Mule Gesù Cristo riapre la vostra tiara, en habicum spiritum naticum spiritiae, lataris Deum Vita, es da haris Deum Fili tan Ecclesia tia, atias memoranda li intrit fiat, Incritatus al Deum Amen. et pacitas molet cum Deum Aku pun. atur pace Deus. Et ci sepulcri mandenta Santa Gesù Cristo, et cum sua plenaris sanitatum Deo amatis. Haruf calla et Deum vita digniara et marina, haruf calla et Deum vita digniara et marina, haruf calla et Deum vita digniara et marina. Mure Gesù Cristo plana hai, vel vertia che fet benegna Messia, o vel hidmata di Spiritus Sancti, in titan haia et dina. Da regisem Deum artistia, et listim liteti conio, o micorase. Zominem fidele quandamenti tie, ot haline anus, ninferet vennec. Mulegit Christo in porco, lidenit arbina vergisem Deum tiec, mat cusum condanna tiec, is da lanina tiec, con adia harisia, ulfei tarum mutacis. Dalun harftal, Damini nehim vitatim, en ida omistina allicata. Mode Lesus Safa. Sahatia, Se et aequis et maladam, ut in. 1 Cor. 11. 1 Cor. 11. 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
Eccellenza, l-għunet nirringrazzjak tal-messaġġ sabri li tajtna billi aħna bħala Knisja aħna għandna missjoni ta' ħmien. Kemm sabiħ, Eccellenza, kemm sabiħ, kemm sabiħ il-kelma vera. U dan għaliex Sanġman il-Protestant hekk ismu u jien mhu li bidda jien ismi Battist, John Baptist ġifieri. U veru wkoll tal-Qadis veru il-ħniena kemm importanti il-ħniena jekk tkellem il-ħniena mill-Knisja għax grazzi l-Istat Sabiħ u jiena ġifieri qorret jiena imwedek illi sakemm nibqax jiena dal-waqt mparparle. Tifhem u il-biċċa xogħol u nitlob il-Mulej ħaġa illi jekk jista' jkun bħal għad-disrofobija Sanġman il-Battista jeħtieġ il-miċkil ħaridu ħalek u jalla illi fil-Belġi il-fondazzjoni u il-fondazzjoni u jibqax jissabu l-ġurnal pjus jibqax jissabu l-ġurnal u għalek aħna il-lum ħifna s-samati emmek biex nixtiequ li il-fondazzjoni u li jaffru għadha aħna ovvjament missjoni missjoni ta' xandiju xandi ġdida illi għandna s-sakħabri aħna il-komunità virtuali għaxin nħobbu il-komunità virtuali permezz tal-television u speċjalna dan huwa mission statement illi nagħtu missjoni ta' ħmien u hekk Eċċellenza ġifieri saħħet għemmek illi nirringrazzjak s-servina u ġibirna ġibirna kemm il-darba aħna ġifieri nkun daqsxejn iksib il-jiena fidejk, s-sabu fidejk ġifieri jiena dana aħna ġifieri dana il-fondazzjoni mhix tiegħi Eċċellenza please. Għabel ngħidu il-talba tal-aħħar, ippermettu li ngħid risposta ċkejl tal-ġuġwal, għax kemm il-darba għalilna li fil-li jasal iż-żmien ma jidux li jagħmel il-vjaġġ tal-oriġen, il-biljet magħtul imma meta mbagħad isejħilna. Imma intom naħseb ħafna drabi smajtu li ngħid talba li ngħid lil Ġesu meta trid inti imma m'iniex maġġel. Jibejlu hekk introduċu, meta trid inti imma il-mulej jirkeb bis-saħħa u nerġa' ngħidlek konġwal. Kompli biż-żelu u nitolbok naqra paċenzja. Tajjeb, għadu ċaċċina, għadu ċaċċina. Nitolbu.
Niżukhar għal kull ma tajtna għal tista' kollox. Billi għatijak is-setina x-xewqa tal-ġranja li sejra s-sejt fostna. Ħalli l-qalb safja mill-qgħu it-twelid tas-salvatur tagħna bil-ġiel kollu li jistgħu bi Kristu Sida. Il-mulej ma'kom. Permettu li nagħti barka speċjali li kull min qed jissegwina u mod speċjali lill-morda, lill-anzjani u anke permettu li niftakar lill-residenti tal-faċilità korrettiva ta' Cortina. Il-mulej ma'kom. Ibelinkom Alla li jista' kollox il-missier u l-Spiritu